Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom lil Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti rid tmutalina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt raħtinna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu is-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li jwallam jekk jgħixu jsaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, naf li t-tajjeb ma jammarx fija, jiġifieri f'ġismi. Ir-rida tajba qiegħda hemm fija, imma li nagħmel it-tajjeb mhux hemm. Minix nagħmel it-tajjeb li rrid, imma qiegħed nagħmel il-ħażin li ma rridx. Jekk jien nagħmel sewwa sew dak li ma rridx, mhux jien mela qiegħed nagħmlu, iżda d-dnub li hemm jammar fija. Inħoss din il-liġi ġewwa fija. Meta rrid nagħmel it-tajjeb, ifetx quddiem il-ħażin. Skont il-bniedem ta' ġewwa toġobni l-liġi ta' Alla. Iżda nilmaħ fil-membri ta' ġismi liġi oħra li titqabad kontra l-liġi ta' moħħi u tjassarni taħt il-liġi ta' dnub li hemm ġo ġismi. Imsejken bniedem li jien. Min se jeħlisni minn dan il-ġisem tal-mewt? Nizziħar lil Alla permezz ta' Ġesu Kristu Sidna. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lil Alla. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Fema tajba u erf allimni, għax jien nemmen fil-kmandamenti tiegħek. Twajjeb int u l-ġid tagħmel. Allimni l-kmandamenti tiegħek. Flimkien? Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Tkun it-tieba tiegħek il-faraġġ tiegħi. Skont il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek. Tiġi fuq it-tjubitek biex ikoll il-ħajja għax il-liġi tiegħek il-għaxqa tiegħi. Flimkien? Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Ma ninsaqat il-preċetti tiegħek għax bihom int tagħtini il-ħajja. Tiegħek jien, salvani int, jiena nfittex il-preċetti tiegħek. Flimkien? Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Infaħrek missier sit is-sema u l-art
għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltina u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, Mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies meta taraw sħaba tilha mill-punent malar tgħidu li tkun ġejja x-xita u hekk jiġri. U meta jonfoħ ir-ħisfel tgħidu li sħana se tagħmel u tagħmel tassew. U ġuħ boħra tafu taqraw wiċċ is-sema u wiċċ l-art ukoll mela żmien ta' issa kif ma tafux tfissruh. U għanna ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa. Jekk xi ħadd ikun se jtellek il-qorti intu sejjer miegħu quddiem il-maġistrat, ħabbrek biex tirranġa miegħu kif tkun għadkom fit-triq. Li ma jmurx ikaxkrek quddiem l-imħallef u l-imħallef jagħtik f'idejn l-eżekutur tas-sentenza u dan imbagħad jitfek il-ħabs. Għax kif ngħidlek jien ma toħroġx minn hemm ġew qabel ma tkun ħallast sal-inqas ħabba. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Tafu taqraw wiċċ is-sema u wiċċ l-art ukoll mela iż-żmien ta' issa kif ma tafux tfissruh. Dan huwa l-kliem li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju lin-nies u hawnhekk qiegħed jilmenta magħhom illi fejn jidħol it-temp in-nies kapaċi jaraw is-sinjali u jgħidu jekk ix ġejja x-xita jew jekk se tagħmel isħana. Ma mbagħad ma kinux kapaċi jaraw is-sinjali ta' żmien, jiġifieri li Alla ġie jżurhom permezz ta' Ibnu Ġesu. Kellu raġun jilmenta Ġesu, kellu raġun ħafna da żgur, għaliex in-nies kienu raw is-sinjali, kienu raw il-mirakli, u għalkemm kien hemm min emmen fih meta ra dawn is-sinjali, kien hemm diversi nies illi għalqu għajnejhom biex ma jarawx u għalqu qalbhom biex ma jaċċettawx. U għalhekk dawn in-nies kienu jimxu mas-sinjali tat-temp imma jirrifjutaw is-sinjali li raw f'Ġesu. Ġesu hawnhekk jgħid għala ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa. Lin-nies kienet iħeġġiġhom biex dak li jaraw minn dak li jaraw jistgħu jiġġudikaw. Qed jgħidilhom kif ma tiġġudikawx intom stess dak li hu sewwa. U qed jagħmel enfasi speċjalment fuq intom stess. Jiġifieri qed jgħid tħallux min iqarraq bikom u min imexxikom minn imneħerkom. Intom stess tistgħu taraw x'inhu s-sewwa. U nafu kemm hu veru dan li jgħid Ġesu għaliex fil-passjoni hekk naraw eżatt. In-nies immexxijin u mxewxin mill-kapijiet ta' dak iż-żmien illi dawruhom kontra Ġesu, li ma ħallewhomx kapaċi jiġġudikaw huma stess x'inhu s-sewwa. Ġesu jenfasizza kif għandna niġġudikaw dak li hu sewwa. Issa forsi jkun hemm min jgħid isma' ma Ġesu f'mument ieħor ma qalx tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. U hawnhekk kif qed jgħid allura biex niġġudikaw? U fil-fatt juża l-istess kelma, hija l-istess kelma li juża Ġesu. Nifhmu b'mod ċar dak li jgħid Ġesu meta nirrealizzaw illi meta Ġesu qal
tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati qed jgħid ma niġġudikawx il-persuni, l-intenzjoni, il-qalb tagħhom kif huma quddiem Alla. U jgħid meta jitlu l-persuni ħallu l-ġudizzju f'idej Alla għax huwa biss jaf il-bniedem sħiħ il-profondità tal-moħħ u tal-qalb u biss jara fir-realtà sħiħa. Hemmhekk fejn jidħlu n-nies. Imma fejn jidħlu s-sinjali li naraw. Għandna niġġudikaw dak li hu tajjeb jew dak li hu ħażin. Dak li hu veru u dak li hu fals. U permezz ta' hekk li nistgħu nimxu tassew fis-sewwa. Dan l-Evanġelju jagħtina messaġġ importanti biex aħna stess inkunu dejjem miftuħa għal dawk is-sinjali li Alla jurina fil-ħajja tagħna personali, fil-żminijiet tal-lum u anke fl-istorja. Ma jgħinna wkoll dal-Evanġelju biex nirrealizzaw kemm importanti li aħna ikonna il-ġudizzju ta' dak li hu tajjeb u ta' dak li hu ħażin. Ma nistgħux aħna jew m'għandniex aħna inħarsu lejn dak li qed jiġri u ngħidu jien ma niġġudikax. Jekk inti pereżempju responsabbli fil-post tax-xogħol u responsabbli wkoll min-nies u tara hemmhekk is-serq, il-qerq, il-frodi, l-abbużi ta' kull tip. Ma tistax tgħid inti jiena ma niġġudikax. Għax meta tgħid hekk, jekk inti responsabbli inti kompliċi ma' min jagħmel il-ħażin. Il-ħażin jiffjorixxi meta ma naħdmux kontrih nibqgħu passivi u nħallu ħaddej. U l-ħażin jittrionfa meta niġġustifikawh. Meta dak li hu ħażin insejħulu tajjeb. Biex hekk nistgħu nibqgħu nagħmlu fil-ħażin. Jew nitolbu l-Mulej illum nitolbuh biex jgħinna ħalli qalbna tkun miftuħa dejjem għas-sinjali li hu jurina f'ħajjitna u nitolbuh ukoll biex jagħtina dejjem l-għajnuna l-għerf tiegħu ħalli niġġudikaw dak li hu sewwa, nimxu ma' dak li hu sewwa ħalli nkunu mixjin dejjem fit-triq li jurina hu. Nisqu issa tal-bit tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Għatina l-grazzja Mulej aħna dejjem narfu s-sinjali ta' żminijiet dak li inti turina f'ħajjitna u fl-istorja nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitolbuk għal-Papa Franġisku fl-imkien ma l-isfijiet u nies oħra miġburin għas-Sinodu, nitolbu biex is-Sinodu jkun esperjenza tal-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla li jġeddet il-Knisja u jmexxiha fit-triq tas-sewwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu għal dawk li qegħdin jgħinu b'kull mezz lill-morda biex inti Mulej ukoll tagħtihom dejjem il-qawwa li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. U nixtieq nitlob mod speċjali wkoll għall-persuna li tagħmel operazzjoni llum dalgħodu biex Mulej jagħtiha l-għajnuna sħiħa li għandha bżonn ukoll persuni oħra li talbu niftakru fihom ħabba testijiet li qed jagħmlu tolbu l-Mulej biex jgħinhom dejjem u jżommhom dejjem fit-triq tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fl-Ukrajina, fl-Art Imqazza, f'Iżrael u l-Palestina. Nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu l-mulej biex tatina xita fejjeda u f'waqta illi tagħmel il-ġid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk kollha li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem mulej jilqahom fih danek għat il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U li Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju ta' tifhiru l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spirtu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nitsaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien iroddulek ħajr bibnek il-Ażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox. Li inti battulna bħala Salvaturu Feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu mwieled minn Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha nxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antommi għaddej tiegħek minn hemm jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna tobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midrub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jessaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fija, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu, għamil mulej li bissem li nieħdu fis-sagramenti mqazza, nimxu il-qoddim fi triq tajba. Ek li niqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninfurmawkom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2024. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskrittura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u dati tal-festi f'Malta u Għawdex fost l-oħrajn. Biex tordna l-kopja tiegħek, żur knisja.mt/djarju. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Din it-talba ta' Rożarju llum li naqdu mal-Papa Franġisku li qed jitlobna llum mod speċjali nitolbu għal paċi fid-dinja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrilna d-dobietna ħarisna minna tal-infen u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semajta fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, wala daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa
nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissimo rina l-inti omna, għallik jisma tal-btana ta' kitwili tal-ina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrina dobietna ħarisna minna tal-infern, ku ġenera l-weħ kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsentraw fit-tini misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawħ. Missirna l-inti fis-smawiet għaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissimo rina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera l-weħ kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima orina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina dobieta ħarisna minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija, meta Sin Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tili satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima orina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobieta ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta Sin Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tili satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenera l-beħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turuframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina opija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. il-Knisja. Itlob għalina. tal-ħniena. Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. mit-tama. Itlob għalina. liżjed safja. Itlob għalina. liżjed nadifa. Itlob għalina. muxebba. Itlob għalina. bla teba. Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. tal-aġeb. Itlob għalina. tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. ta' min ħalaqna. Itlob għalina. ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. xebba li tistħoq kull imma. Itlob għalina. xebba li tistħoq kull fuħrija. Itlob għalina. xebba kollok seta. Itlob għalina. xebba kollok ħniena. Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob
Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. seħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-appostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Malla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu għalna li torbuk bil-ħerqa intlawa fost iqtajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ ta' nifel ix-xitan u l-isbiet ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slimarik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija li lek Alla f'dalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lilna wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjuż tagħha fis-sema,
Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Parus kas-ismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġil qaddisin kollha tiegħu.